nafu wkoll li ħarġet l-aħbar li matul il-lejl kien hemm xi inkwiet li kien hemm ġewwa Ħalfar u x'aqna mal-ewwel li nieħdu l-intervent tiegħek dwar dan li ġara ġewwa Ħalfar. Jiena persuna illi ma niddejjaqx li jkun hemm protesti sakemm il-protesti jkunu paċifiċi u ma jaqbżux il-limitu. Meta il-protesti jaqbżu l-limitu, allura ħankunu qegħdin nieħdu dawk l-azzjonijiet kollha illi hemm bżonn. Dal-lejl persuna illi jiena informat li kien fis-sakra prova jidħol tard bil-lejl kontra ir-regolamenti fil-detention center, fil-open center ġewwa Ħalfar ma tħallix għajat il-sħabu, marru sħabu, għajtu lill-oħrajn u l-oħrajn marru biex jisforzaw biex dal-persuna jiddaħħal. Sa dan it-tant waslu l-pulizija għamlu xi arresti. Kien hemm xi pulizija illi weġġaw ukoll minn hawnhekk insellem lilhom u l-familja tagħhom u nirringrazzjahom tas-servizz illi huma qegħdin jagħtu ħalli jsibu żgur l-amministrazzjoni tal-korp u l-gvern warahom sa nkun qed intuhom is-sapport kollu neċessarju, m'hemmx jiena informat li m'hemmx affarijiet gravi, imma bħal kull każ ieħor jiġi trattat bl-ikbar serjetà. Meta wieħed jaqbes il-limitu hemm il-liġi u ħankunu qegħdin nieħdu dawk l-azzjonijiet kollha neċessarji u mhux se nittolleraw lil min ixewwex l-immigranti. U jista' jkun hemm nies lokali u barranin illi qegħdin ixewwxu lill-immigranti. U ħankunu qegħdin naraw illi dawk l-immigranti illi qabżu l-limitu nidentifikawhom u jittieħdu il-passi kontra tagħhom. Pajjiżna naċċettaw persuni li jkunu fil-periklu, qegħdin immorru anka oltre minn dak li r-responsabilità tagħna, imma l-liġi qiegħda hemmhekk mhux għal Maltin biss, qiegħda hemmhekk għal barranin u għal kulħadd li naċċettaw ġewwa pajjiżna. U dak huwa il-messaġġ illi hemm bżonn illi jasal u mhux ħallu lil ħadd illi jilab mal-libertà ta' ġewwa pajjiżna, libertà illi tagħtik iċ-ċans kollu li tgħid li trid illi pajjiż illi naċċettaw li jsiru protesti paċifiċi bil-qalb kollha imma hemm il-limiti. U l-limiti meta jinqabżu se jkun qed jittieħdu dawk il-passi kollha neċessarji kollha kontra il-persuni li jkunu involuti.